ċans daq ġej, sar il-ħin naf il-post daq ġej, litri neqsin immissa daq ġej. Nirringrazzja lil-mulej, silifni ħina l-pinna għal-kem kollu għal xej. Issa daq ġej, issa daq ġej, issa daq ġej. Għadni nfittex ir-raġuni u għadni ma nafx għalfej. L-24 leħni reġet jistema, sewa smajk il-klikka leħ u s-sema. L-irmijiet qed jinġema, 5 imġinen jiftemu meta dak il-lum jista' liħor il-bieraħ seta. Insa li hemm pjan jekk kien hemm min trema. L-isem storja bekk qatt ma jintesa, jien mhux bħalek minn dajt tinqeda. Fuq is-sofa nara l-klikka fejjeda, naħdem waħdi jekk tażel li tibqa' bil-qiegħda. Nirrepja biex nieda, sib post fejn iżvoga, fejn nipprova nkun bniedem aħjar. Binti, kbirt nevita li nqis il-valur tad-dar u nikkalkula biss kemm insib paċi u serħan. Sa ma mmur taħt l-irħam, kuraġġ, impeccabli, Karli, qalbi, xogħol il-forn skars il-ħobża ma ssibiex sħuna. Missierek mhux normali imma l-inqas jirraġuna, biss il-matematika u xorta naf nikkalkula. Binti qatt ħares lura, qatt tistrieħ fuq il-fortuna. Damn. Dini ċans daq ġej, sar il-ħin naf il-post daq ġej, litri neqsin immissa daq ġej. Nirringrazzja lil-mulej, silifni ħina l-pinna għal-kem kollu għal xej. Issa daq ġej, issa daq ġej, issa daq ġej. Għadni nfittex ir-raġuni u għadni ma nafx għalfej.